Malta ċċelebrat waħda mill-5 festi nazzjonali tagħha jum l-Indipendenza. Anniversarju li jaħodna lura 52 sena meta Malta kisbet l-Indipendenza mir-Renju Unit. Dan l-anniversarju kien imfakkar b'ċelebrazzjonijiet uffiċjali. Fid-9 ta' filgħodu il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Gwardja tal-Unur telqu minn quddiem il-bini tal-Parlament u mxew sa Misraħ San Ġwan. Hemmhekk waslu l-ogħla uffiċjali tal-pajjiż, fosthom l-Aġent Prim Ministru Louis Grech fl-assenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Aġent President Dolores Cristina li ngħatat is-Salut Nazzjonali u għamlet l-ispezzjoni tal-Gwardja tal-Unur. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan saret qudiesa pontifikali li għaliha attendew ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, membri tal-Ġudikatura u korpi kostitwiti. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Cicluna tkellem dwar il-politika Maltija u l-emmil tal-politiċi u qal li l-valuri tal-unità, tjubija, il-verità u sbuħija huma kriterju għal governanza tajba. Żied li t-trasparenza u l-kontabilità f'governanza tajba jagħmlu lil Maltin poplu tassew gburi bil-gvern tiegħu. Wara l-quddies iċ-ċerimonja ssoktat fil-Furjana fejn il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Gwardja tal-Unur imxew minn triq l-assedju l-kbir sal-Monument tal-Indipendenza fil-Furjana. Hemmhekk l-Aġent President, l-Aġent Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni poġġew bukketti tal-fjuri fuq il-Monument tal-Indipendenza b'rispett lejn dan il-jum fl-istorja ta' pajjiżna. Wara ingħata l-Gun Salute li temm nofsinhar ta' ċelebrazzjonijiet uffiċjali tal-Indipendenza għal din is-sena.